Għalissa d-distributuri tal-gass ser jitħallew iduru biċ-ċilindri taż-żewġ kumpaniji tal-gass ewlenin. Dan sabiex jingħata ċans li jiġu konklużi diskussjonijiet li issa ilhom għaddejjin għal soluzzjoni permanenti dwar dan. Din kienet il-konklużjoni tal-laqgħa li dalgħodu saret bejn il-GRTU li tirrappreżenta lid-distributuri u l-Gvern. Il-GRTU qed tistenna konferma dwar meta ser jitkompla it-tqassim. Il-Partit Laburista permezz tal-kelliem ewlieni Charles Manjon jesprimi tħassib tiegħu għad-dubji imqanqla mill-Economist Intelligence Unit. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħareġ figuri li wrew li l-esportazzjoni ta' pajjiżna żdiedet dawn ikkwotom ukoll il-Ministru Tonio Fenek. Iżda l-Economist Intelligence Unit tħassbet dwar dawn il-figuri għaliex kienu relatati mal-esportazzjoni taż-żejt meta Malta ma tipproduċix żejt u fil-passat qatt ma rappurtat figuri simili dwar iż-żejt. Illum wara nofsinhar fil-Knisja ta' Ġiesu r-Rabat sar il-funeral ta' Michael Xeberras, ir-raġel li miet fis-sigħat bikrin ta' Sibt filgħodu f'inċident ta' traffiku bejn karozza u mutur. Dan l-inċident ixxokkja lil kulħadd minħabba d-dinamika tiegħu u ħalla lil tifel ta' sentejn bla missier. Raba u numru kbir ta' nies li kienu jafuh fosthom bikers attendew il-funeral ta' Michael sabiex ituh l-aħħar tislima. Il-Ministru Austin Gatt ikkonferma li l-proġett ta' Smart City waqa' lura. Waqt programm fuq il-PBS, il-Ministru Gatt qal li d-dewmien ma kienx tort tal-Gvern imma tal-MEPA. Iddikjara li jekk il-proġett ma jimmaterjalizzax ruħu pajjiżna mhu ser jitlef xejn. Kważi 900 persuna din is-sena ma jistgħux jibdew jistudjaw l-Università ta' Malta wara li l-applikazzjoni tagħhom ma ġietx aċċettata. Ħafna minnhom kellhom il-kwalifiċi neċessarji iżda l-Università ma kellix post fejn iżommhom. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina qalet li kważi kwart ta' dawk li ma ġewx aċċettati applikaw għal kors fil-Fakultà tal-Edukazzjoni, filwaqt li 65 oħra li ma ntażlux applikaw biex jidħlu għal kors tal-PGCE. Fil-Greċja llum beda strajk ġenerali ta' jumejn li qed iwaqqaf pajjiż ħieħ. Affettwati titjirietu s-sistema ta' trasport pubbliku. Matul il-jum kien hemm ukoll ġlied bejn nies li niżlu jipprotestaw fit-toroq u l-pulizija. Dan qed isir tul ġranet li fihom il-Parlament ser ikun qed jivvota fuq miżuri ta' austerità ġodda. Il-Gvern qed ikollu jieħu dawn id-deċiżjonijiet għaliex l-Unjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali li selfulu l-flus irridu jaraw li l-pajjiż inaqqas id-dejn nazzjonali. L-għaqda tal-istudenti progressivi MOVE ippreżentat stħarriġ li sar fost 700 student universitarju. Fost ir-riżultati hemm żieda fl-ammont ta' studenti li jaqblu li jkun hemm żwieġ bejn koppji omosessuali u li dawn ikunu jistgħu jadottaw tfal. Fuq tema differenti 60% tal-istudenti mhumiex sodisfatti bis-servizz tal-arriva. Dak kien kollox għalissa miġdiet magħkom fis-7:30 bil-bulettin ewlieni tagħna. Il-tempala dal-ħamis 20 Ottubru mistenni jkun b'waqt iċ-ċemxin, viżibilità tajba, riħ ħafifa l moderat minn nofsinhar, l-ogħla temperatura 24 grad Celsius l-inqas temperatura 17 grad, indiċi UV 5. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 0.0 mm, xita sa mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 62.7 mm. Baħar ġeneralment ħafif imbagħad ftit li xejn, temperatura tal-baħar 23 grad Celsius.